Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:09 dejjem fuq One. Id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi l-Kunsill Lokali taż-Żurrieq laħqu ftehim biex isir xogħol ta' manutenzjoni fuq l-antenni, il-qluħ, is-saqaf tal-injam u x-xaft prinċipali tal-Mintna tax-Xarolla. Natabar mis-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia li saħaq li hu biex xieraq li jsiru dawn ix-xogħlijiet minħabba l-importanza li din il-mitħna għandha fis-settur turistiku li tiġbed lejha ammont kbir ta' turisti kuljum. Il-Mitħna tax-Xarolla hija attrazzjoni prominenti fir-raħal sabiħ taż-Żurrieq u wara l-ħsarat estensivi illi ġarbet bil-maltemp flura l-2022 grazzi għall-intervent tal-ħaddiema tagħna tal-Public Works u tal-kollega Ministru Stefan Zrinzot Soppardi saru r-restawru t-tiswit kollha dak li kien hemm bżonn sabiex din il-mitna tkompli terġa' titgawda għaż-żmien li ġej. Is-Sindku taż-Żurrieq Rita Grima ringrazzjat lid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi tax-xogħol li sar fuq il-mitħna. Grazzi għal ħaddiema li ħadmu tant dedikazzjoni u nirringrazzjaw ukoll in-Noel Polidano li ħaħsib il-xogħlijiet u l-emmorru li għamilna llum biex daw it-3 snin jibqgħu jieħdu ħsiebha huma hemm bżonn idawruha u l-manutenzjoni kollha li għandha bżonn.